Compliance ta' mal-ġuri ta' Davide Bonanno sqalli ta' 45 sena li jgħix Pembroke u jinsab mixli li 5 snin ilu importa 25 kilo kannabis stmata li tiswa madwar 700,000 euro. U dim l-imħallef Aron Buġeja l-kuntistabli Andre Grek mill-iskwadra ta' kontra droga qal li kien mar ma' Anthony Xkembri, sit il-kumpanija ta' trasport tal-merkanzija Agritrans f'Taslima fejn kellha tmur id-droga. Wieħed mix-xhieda qal li Bonanno kien wieħed minn dawk li jenu biex il-paletti bil-merkanzija tiddaħħal f'garax u kien f'dan il-mument meta qamet kwistjoni tal-pagament u Bonanno qal li ma kellux flus biex iħallas. Il-kuntistabli spjega li huwa libes flok daqs li kieku kien jaħdem mal-kumpanija u ftiem mal-kollegi tiegħu biex malli jagħti sinjal minnu fih jarrestaw lil Davide Bonanno f'Taslima. Intant is-sit tal-kumpanija kien fost ix-xhieda. Il-kumpanija tiegħu ġabret u kienet se tqassam il-merkanzija li fiha kien hemm id-droga u għaxet li x-xogħol inġabar fl-ewwel Ottubru 2018 u kien imniżżel li kellha merkanzija tal-ikel minn Sqallija. Kif kien miftiem it-tnejn filgħodu bdew iqasmu x-xogħol sakemm l-iskwadra ta' kontra droga tal-Pulizija ta' Malta interċettaw il-vettura fl-inħawi ta' Monte Cristo. Wieħed mix-xhud qal li kien kelb tal-Pulizija li xam id-droga mal-merkanzija u l-Pulizija bdew ifittxu minnu fih. Meta wieħed mill-Pulizija ddaħħal idejh huwa qal għandna trabil. Hawn qiegħda. Id-droga nstabet is-siġillata u kollha mdawra pakkeġġjar ta' lewn iswed fil-friġġ u magħha kellha merkanzija li trid tinżamm kiesħa. Il-Pulizija mbagħad marret Taslima fejn kienet destinata l-merkanzija. Mal-wasla tal-merkanzija kien hemm raġel bid-daqna liebes flokk aħmar li malli ċemplulu qabad il-mowbajl u beda jxejjirlu. Nuhu Muhammad, raġel ta' 32 sena mill-Ghana, nżamm arrestat wara li fuq instabu mal-40 pakket żgħir ta' droga kannabis fi ġnien pubbliku fil-Marsa. Il-qort informat lil Muhammad li huwa akkużat bil-possess tal-ħaxixa u droga sintetika f'ċirkustanzi li ma kinux intenzjonati għall-użu personali fil-ħin tal-arrest nhar il-ħadd li għadda u ġie akkużat ukoll li ma qobdix l-ordni tal-Pulizija. L-imputat wieġeb li mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih u difiża informat lill-qorti li ma kienx se titlob il-ħelsien mill-arrest.